Fil-politika, wieħed malar jitgħallem l-umiltà għaliex kontinwament huwa msejjaħ iwieġeb għal kif iħaddem ir-responsabbiltajiet tiegħu u jitgħallem ukoll jissottometti ruħu mhux biss għall-iskrutinju tal-poplu imma kultant ukoll għall-kritika ħarxa. Jalla aħna l-kol narfu li meta nikkritikaw lil xulxin l-għanna niqdew bi kliem aħrax u lanqas b'modi li jweġġgħu id-dinjità tal-avversarji tagħna. Il-kol nifhmu li l-kritika distruttiva ma tkissirx biss lill-individwi imma taf issir velenu fit-tessut soċjali. Kemm tkun ħaġa sabiħa li fid-dialogu demokratiku tagħna ma jkunx hemm biss spiritu ta' patriottiżmu veru, imma jkun hemm ukoll is-sens ta' diċenza, ta' mħabba, ta' karità. Dialogu onest, sinċir u lejali.